L-airbag miftuħ, il-biba tax-xufier u n-naħa ta' wara tal-karozza beraħ. Dan hu dak li kien fadal fond ta' madwar 16 metru taħt l-ilma f'Senje, il-Kroazja, mill-vettura tal-kieri li kienu qed jivvjaġġaw fuqha Jeremy u Lorraine Gambin u Kevin u Aleksandra Bonnici li kienu msifrin flimkien. Il-buaddas Kroat Renato Huba kien fuq il-post tar-reat momenti wara li seħħ l-inċident fatali tal-4 Maltin. Ikkuntattjat minn TVM News, Huba stqar li qabeż il-baħar u ra l-karozza fil-qiegħ. Qalilna li l-karozza tant kellha ħsarat li ma setax jara fis-saqaf mill-qiegħ u ma setax jaqbad tarf jekk kien min nies maqbudin ġo fiha. Semma li l-istess għamel l-uffiċjal tal-Pulizija Jasmin Mujakovic biex jipprova jsalva lill-vittmi. Dan kompla jispjega Huba waqt li fuq dajsa tas-salvataġġ seta' jinnota li membri tal-Pulizija Kroata diġà kienu tellaw mill-ilma vittma mara bla ħajja. Lil Huba informaw li l-karozza kellha titqatta biex jinħarġu 3 vittmi l-oħra minnha. Il-ġimgħa filgħodu Huba qalilna li kien l-uniku buaddas li niżel taħt l-ilma fil-ħidma biex tittella l-karozza maħbuta mill-baħar. Din l-operazzjoni damet madwar 4 sigħat. Taħt l-ilma Huba stqar li sab bosta affarijiet personali tal-vittmi. Ġew fidejh fost l-oħrajn basktijiet, mobiles u ħafna ikel, b'mod speċjali pakketti bil-ġuġu. Huba jikkalkula li l-karozza bl-4 Maltin fiha waqgħet molla 70 metru qabel ma spiċċat fil-baħar. Innota li triq fejn seħħ l-inċident mhix partikolarment diffiċli biex tinstaq, tant li t-tarf tagħha fih biss xi ġebel u nieqes mill-crash barriers. Il-medja Kroata qed tirrapporta li r-riżultati tal-awtopsi li qed isiru fl-Istitut tal-Mediċina Forensika f'Rijeka sa joħorġu 2.